The Last Voyage of the Meter u wieħed minn diversi films l-inħadem -film fil faċilitajiet tal-Molta Film Studios fil-Karkara. il parti il-kbira ta' dan il-film tal-Kumpanija Universal inħadmet f'Malta, iżda mux biss. Il-binja tal-vapur l-intuża f'dan il-film li l akbar vapur li għat inħadem fil-industrija tal-film spajzna e kif u għatwil aktar minn 62 metru, r-kjeda madwar 60 masru Barra minn ek dan il-film prof daw opportunita ta' xogħol għal diversi persu għat il-pandemija tal-Covid-19. Permetz ta' dan il-film gawdaw u diversi negozi lokali. Il-trailer ta' dan il-film raħħa ktar minn 21 miljon persuna. Diversi atturi u l-produttur ta' dan il-film Andre Ovredal faħru il-faċċitajiet fil-karkara li setu jiprofdu l-aqwa esperienzi li l-atturi u li l-dawk li se jkunu et jaraw dan il-film. Faħru kol id-dettall u l preċizjonin li mbena bieħ dan il-vapur mibni minn grupp ta' għaddi ma' Maltin. Dan il-film huwa bazzat fu Romans Dracula fu vjaċ abort il-bastiment di Meter li li ħasem fil-film Game of Thrones David Dust Malkin li ħasem fil-film Offenheimer u Suicide Squad u Corey Antonio mil-film In The Heights u ma fost l f'dan il-film. Dan il-film il li u mamul mil-kumpanija ta' Stephen Spielberg u bissem ta' diversi personi sa' għansi tra' nominati għall-Oscars se jintwera għall-ewel darba fil-11 ta' wessu.